Merħba, jiena Sara. Illum ser naqralkom storja mill-ktieb Xwejjaħ tal-ġugarelli u sejjer oħra ta' Patrick Sammut. Dan il-ktieb fih xi 17-il storja kollox, imma llum jiena għażilt li naqralkom l-arloġġ speċjali. Il-ġenituri ta' Roderick kienu ilhom jgħidulu li xi darba fil-qrib kienu se jsifru f'pajjiż mhux il-bogħod ħafna minn tagħhom. U Roderick kien ilu jistenna dak il-jum speċjali sa minn xhur qabel. Fl-aħħar dak il-jum tant mistenni kien wasal. Roderick u l-ġenituri tiegħu kellhom kollox lest. Il-bagalji ippakjati, il-passaporti u l-biljetti tal-ajruplan f'idejhom. Waslu l-ajruport, ħallew il-bagalji fejn suppost u rawhom jitbedu fuq tapit dejja u tawwali. Ippreżentaw id-dokumenti u l-biljetti u sa ftit wara kienu komdi jistennew li l-ajruplan jinqata' mill-art ħalli jwassalhom sad-destinazzjoni. Il-vjaġġ dam ftit aktar minn siegħa u kollox mar ħarir. Tgħid kemm ħagost Roderick jittawwal mit-tieqa l-isfel jara l-baħar, l-art, il-muntanji, id-djar u t-toroq hemm isfel. U sħab eżatt taħt l-ajruplan, dunnu medda kbira ta' tajjar abjad. Imbagħad ftit wara l-inżul fl-ajruport ġdid l-istennija biex jieħdu lura l-bagalji u dritt tal-coach li ħadithom ġol lukanda imdaqsa u moderna. Is-seba' tiem btala li kellhom jgħaddu fil-pajjiż ġar għaddew bħal żiffa rieħ. Ta' kuljum Roderick u l-ġenituri tiegħu kienu jżuru postijiet ġodda u differenti. It-tifel ra pjazzezz kbar u sbieħ, funtani, monumenti, mużewijiet ta' kull tip, pontijiet u xmajjar, torrijiet, kastelli u meta żaru iż-żu tal-post anki annimali li qatt ma kien ra qabel ħlief f'xi stampa. U dan iż-żu kien speċjali għax l-annimali ma kinux magħluqin ġo gaġeġġ imma kienu jgħixu fi spazji miftuħin daqs li kieku kienu ħielsa. Fl-aħħar jum il-ġenituri ta' Roderick ħaduh fiċ-ċentru fejn kien hemm ħafna ħwienet li kienu jbiegħu kull tip ta' oġġetti. Lil Roderick mill-ewwel laqtu ħanut li kien ibih arloġġi tal-enjam ta' kull daqs, sura u lewn. Meta daħlu ġewwa, Roderick issaħħar iħares lejn il-mijiet ta' arloġġi differenti mdendlin mal-erba' ħitan. Kien jaħkem fuq kollox il-ħoss ta' tik-tak, tik-tak u xi drabi anke tal-kuku. Imma anke l-movimenti tal-mijiet ta' pendli mix-xellug għall-lemin u mill-lemin għax-xellug. Mr. Roderick għallu li seta' jagħżel wieħed minn dawk l-arloġġi ta' mal-ħajt ħalli jieħduh lura d-dar u jwaħħluh fil-kamra. Għajnejn Roderick xelu malli sema' hekk u l-attenzjoni tiegħu waqgħet fuq l-arloġġ li kellu għasfuġ kejken jitbandal fit-tarf tal-pendlu u erba' oħra jtiru mad-dawra tiegħu. Mr. Roderick mill-ewwel fehem ibnu xriet u talab lill-mara wara l-bank tippakjalu arloġġ bħal dak li kien ħaggrassja miegħu Roderick. Il-mara wara l-bank tbissmet u qaltilhom li l-arloġġi kienu kollha magħmulin bl-idejn u tal-injam. Qaltilhom ukoll li dak li kien għażel Roderick kien iktar speċjali mill-oħrajn. Imma ma lislet xejn iktar. Tgħid kemm feraħ Roderick malli l-mara tal-ħanut tagħtu fidu l-arloġġ ippakjat f'baskett tal-karti sabiħ. Issa Roderick kellu 700 sena sakemm jasal lura d-dar u jara imdendel fil-kamra tiegħu. Bħal kull min isiefer, kull btala għandha tmiem tagħha. Hemm min iħossu jixtieq jibqa' ftit aktar u hemm min jibda jħoss in-nuqqas ta' daru. Hekk ġralhom lejn aħħar Roderick u l-ġenituri tiegħu kienu ħadu gost ħafna u gawdew mill-bosta matul il-btala tagħhom imma lejn l-aħħar għajjew u ħassew il-bżonn li jmorru lura lejn darhom. Il-vjaġġ lura ma kienx ħafna ħin. Din id-darba bl-ajruplan ivvjaġġaw matul il-lejl u Mr. Roderick tħallas taksi biex ma jdumx ma jaslu d-dar. Kien waqt mill-isbaħ meta Roderick u l-ġenituri tiegħu daħlu lura d-dar u ftit wara bdew jiftħu l-bagalli u jħorġu l-affarijiet li kienu xtraw għalihom għal tal-familja u anke għall-ħbieb. Għalfejn taħsbu li kien daqshekk speċjali dan l-arloġġ? X'taħsbu li kellu? Jiena se nkompli naqra ftit ieħor, ħanar eżatt. Saħħa!